Skont stħarriġ ippubblikat mill-Ewrobarometru, il-problema tal-immigrazzjoni hija l-aktar fattur li tolqot lid-29% tal-Maltin, fil-waqt li 28% wieġbu li s-sitwazzjoni ekonomika tagħhom hija ta' tħassib. 24% semmew iż-zieda fil-prezzijiet u d-dejn tal-pajjiż. Spikkaw ukoll 22% tal-Maltin li wieġbu li skont huma fatturi marbutin mal-ambjent, klima u enerġija qed jolqtu lill-Maltin. Skont dan l-isħarriġ jidher li l-Maltin iktar huma nkwetati bil-problema tal-immigrazzjoni milli bin-nuqqas ta' xogħol b'kuntrast ma' dak li stqarrew ċittadini f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Min-naħa l-oħra 46% u 21% tal-Maltin semmew iż-żieda fil-prezzijiet u fatturi marbutin mal-ambjent, klima u enerġija bħala l-aktar żewġ fatturi li qed jolqtu l-Maltin fuq livell personali. Min-naħa tagħhom l-Ewropej semmew iż-żieda fil-prezzijiet u l-qatt bħala l-aktar fatturi li jolqtuhom b'mod personali. 29% tal-Maltin esprimew in-nuqqas ta' fiduċja fl-Unjoni Ewropea waqt li kienu 53% li jorew fiduċja fl-Unjoni Ewropea. Dan ukoll jikkontrasta ma' tweġibiet li taw ċittadini Ewropej għaliex kienu 31% li esprimew fiduċja waqt li 60% qalu li ma kellhomx fiduċja fl-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea. Madanakollu l-maġġoranza tal-Maltin bħal maġġoranza tal-Ewropej sostnew li hija l-Unjoni Ewropea li tista' tieħu azzjoni kontra l-kriżi ekonomika u finanzjarja. 81% tal-Maltin qalu li jħossuhom ċittadini tal-Unjoni Ewropea, 51% qalu li jafu x'inhuma drittijiet tagħhom bħala membri, filwaqt li 69% sqarrew li jixtiequ jsiru jafu aktar dwar id-drittijiet tagħhom. Kemm il-maġġoranza tal-Maltin kif ukoll taċ-ċittadini Ewropej isostnu li l-aktar aspett pożittiv tal-Unjoni Ewropea u li tiffaċilita l-moviment ħieles tan-nies, prodotti u servizzi bejn il-pajjiżi membri. Aspett ieħor pożittiv li jissemma u l-paċi bejn il-pajjiżi. F'dan l-istħarriġ ipparteċipaw 34 pajjiż fl-Ewropa, fosthom 27 minnhom membri tal-Unjoni Ewropea.